Nilgħukom lura wara reklam infakrukom fil-Facebook page tagħna One Night Stand għamlulna like hemmhekk u tkunu tistgħu tiksbu diversi informazzjoni kif ukoll taraw diversi ritratti tal-One Night Stands tiegħi hemmhekk seġ kif ukoll hawnhekk fl-appartament tiegħi. Dawn ir-ritratti kollha grazzi għal Noela Juice minn Ormi Juice Photography. Wasalna t-tieni One Night Stand tiegħi fil-fatt din hija attriċi Maltija li tipprometti ferm. Ila għal dawn l-aħħar 10 snin tgħix ġewwa Londra u fil-fatt tipprometti kemm fid-dinja teatrali kif ukoll fid-dinja ċinematografika. Sinjuri se jrid niltaqgħu ma' Marama Corlett. Sinjuri, ħadmet fil-produzzjoni teatrali fil-West End flimkien ma' Keira Knightley. Kienet fuq l-istess set ċinematografiku ma' Angelina Jolie. Kif ukoll kellha parti prinċipali fis-serje Sinbad. Minn hawn ftit ġimgħa oħra sejri narawha fil-film tal-Marvel Comics, Guardian of the Galaxy. Sinjuri għalikom Marama Corlett. Kif inti? Tajba, nafin. Alright, il-ġurnata tiegħek kif kienet? Tajba, tajba, saqgħda Malta u nieħu pjaċir. Dejjem ovvjament tħuqos tirritorna d-dar. Eżatt. Ħadi tolbok takkomoda ruħek sadattant jiena ser niftaħ fliexkun imbiet sabiex nibdew il-konverzazzjoni tagħna, però Marama kelli naqa' problema żgħira. Ħaniftaħ qalbi miegħek għax jiena b'mod normali dejjem insib x'kien hemm numru wieħed dakinhar li jkunu twieldu l-one night stands tiegħi, taf kif one night stand l-aħjar ħaġa tibdejha b'naqa' mużika, tkun naqa' romantiku. Però fit-tex lemma fit-tex law, minna ħatija kelli naqa problema x'ma stajċ insib flima data twilit jew kella kemm għandek żmien. Tajjeb mela. Kemm għandek żmien. Ifimni ħanejlek fix-xogħol li nagħmel jien kemm għandi żmien ma jimpurtax. Ħafna drabi nilagħbu ta' 19, ta' 20, sa xi 25. U dawk huma tipo il-playing age tiegħi li nagħmel. Allura m'għandekx għal fejn ikollok kemm għandek żmien fuq l-internet jew Tajja pal-futur għal jew? Ħafna, ħafna. Ta' nibqa' żgħira għal dejjem. Marama, inti Maltija. Hija. Minn fejn inti proprja? Meta konna żgħar konna nqogħdu l-Belt. Issa l-familja tiegħi jgħodu b'Birkirkara, ma. Ilek 10 snin tgħix ġewwa Londra. Hija. Tlaqt hemmhekk 10 snin ilu sabiex ovvjament tkompli l-karriera tiegħek bħala attriċi kemm teatrali, kif ukoll ċinematografika. U nistgħu ngħidu waħda mill-iktar ruoli prestiġjużi li kellek parti prinċipali fis-serje Sinbad. Ija. Liema karattru kont interpreta? Tarina. Life was sweet. Luck was on my side. But then it ran out. As you took someone from me, so I take someone from you. I had to run. My name is Sinbad. And this is my adventure. I am Sinbad. Should I have heard of you? Whether you have or not, you will never forget me. Rina does fend to him in some way or another. I don't think she really understands what love is. So for her, just because he saved her, then for her that's some sort of love or something that's made her feel like someone cares for her. I want to help you, but you need to help me first. Only you can save your friends now. What does that mean? I will kill them. Tell me what you know about Sinbad, where he's headed, and I will do everything I can to protect your friends. Marama, hemmhekk stajna narawk kif jgħidu bl-Ingliż in action. Cheers. Cheers, hi. Kif irnexxielek tieħu din il-parti daqshekk prestiġjuża f'Sinbad? I mean, jien għandi agent ġo Londra, jiġifieri kont qed nagħmel play dak iż-żmien fil-West End. Kont vera fortunata li kont qed nagħmel dak. Ovvjament, jekk tkun qed tagħmel play ġol West End dejjem jgħinek għal xogħlijiet oħra, ma kont vera lucky għax kien hemm casting director għaw Malta stess, u meta ġie d-direttur u l-producer żorihom footage tiegħi u tipo minn hemm bdiet.
Inti, ovvjament, tiħu ruoli differenti tiegħek minn dawk li jsejħu auditions meta tmur tagħmel audition. Però l-ewwel audition hekk naqa' prestiġjuża u naqa' kbira tiftakara? L-ewwel audition kienet ta' Devil's Double. U dik l-istess kien l-istess casting director, nsemmiħax Edward Said għax mingħajru ma kontx qed nagħmel acting kieku. U xej, bat li email sena wara li kont batlu għalli hemm tipo din karattru tixtieq tagħmel audition kont għadni qatt m'għamilt audition dak iż-żmien. U xej għamilt taping għaw jiġifieri video tiegħi nifsi u batulhom u d-direttur sa' jintaqa' miegħi. I love what you've done with your hair. Emmek stajna naraw ix-xena ta' Devil's Double tiegħek. Dik il-ġurnata li film jgħidu Devil's Double, però tiftakara? Ija, le, kollox niftakar. U kombinazzjoni il-direttur huwa minn New Zealand li ta' Maori u jien għandi insomma għandi ismi ta' New Zealand. Allura jisu mill-ewwel kien jaf tipo għalli inti jaqgħu minn New Zealand jew hekk. Ikkonnekti jgħidu mill-ewwel. Ija, ija, he. Fej kontu film jgħidu hemmhekk Devil's Double? Mek naħseb il-ħamru, naħseb konna, għas niftakar biex nejlek id-dritt, imma xim kienem il-ħamru, blat għal-bajda, kollum kien xi skola kien di. U kam il-ġurnata b'kollox kellek fuq is-set? Naħseb xi ġimgħatej, xi ħaġek. Inti wkoll kont parti fi produzzjoni teatrali flimkien ma' Keira Knightley. Fuq il-produzzjoni teatrali issa nitkellmu minn ftit ieħor. Ma' Keira Knightley li hija l-attriċi favorita tiegħek. X'kienet tgħidlek, x'kont tgħidilha? Hi persuna vera vera rajta, għanda karattru vera sabiħ, u għalla volja jgħi famuza daqshekk, vera grounded. U hemm ħafna nies naħseb jgħidu għalija, Londra u kulħadd joqgħod jgħid għax ma taġobnix u hekk, imma jien dejjem naqbis għalija għax meta tintaqa' ma' xi ħadd imbagħad jisek differenti. Tilgħalli minn Malta. Ija mela. Kienet ta' fejna Malta. Ija mela, żgur. Issek saqsejtek tara xi one night stand. Jek tafxlilek ukoll. Eżatt. Sek terġa' tiltaqa' magħha jgħidilha naqra. Għaddilli naqa kelma tajba. ċempilla. Il-produzzjoni li kontu fajti minna fuq xiex kienet titratta? Kienet dwar skola fil-1920s. Ġod il-skola kienet jisa boarding house tal-biniet. U kienem wahda kienet narram arba u tibda tivvinta l-istejjer fuq il-ġiex għallima, għallima nisa. Dak iż-żmien ovvjament ma kienemx relazzjoni bejn ġisin sa' ma kienx teżisti, ma kienet ivvintat li huma kienu flimkien u ħabba fejn qalqu l-iskola u kienu vera ntrabel hu. Imbagħad anyway, l-istorja ma tantx spiċċa sabiħa. Inti kont parti minn din il-produzzjoni jekk prestiġjuża li qajmet tant interess ġewwa West End. Fil-fatt fit-Time Out Magazine ta' frar 2011 kien irrapportat li ċertu biljetti tal-produzzjoni tellgħu il-prezz sa' 900 sterling u d-sit. Ma kellix idea, ma dejjem kienet mimlija, it-teatru dejjem mimli kien. Kieku kon naf, kont nibda nbiħ il-biljettijien. Tieħu ħsieb. Bħala persuna Keira Knightley semmejna li hija rajt ħafna isma' għadek f'kuntat magħha. Iwa ta', le vera she's very nice. U anke meta Biex jgħid dritt anke meta kont ħadd simbad pers li kont nagħmel auditions dak iż-żmien, baqgħet tistaqsini jekk ħadd il-party u hekk u qalt li congratulations. Minn dejjem kont ngħid li all right, tajjeb ġieri, minn dejjem kont. Issa tab biżgur. Issa qed nikkonferma iktar ara. Qed ngħidu li persuna down to earth bħala attriċi, però fid-dinja tagħkom fid-dinja tal-atturi jien ngħid li hemm ħafna rivalità. Veru jew le? Rivalità. Fis-sens ikun hemm ostilità bejnietkom forsi sib minn satem fir-roti. Ma kenniex hekk, konna vera laki, konna kollha bniet f'dak ix-xogħol. U dejjem ovvjament ħafna bniet flimkien dejjem jinqala trabel is-soltu. Ma kienx hekk le. U s'issa f'xogħol li tajmin dejjem nisħassib il xi ħadd taf kif li ħajkun naqra hekk imma on the whole. U mill-esperjenza tiegħek inti dejjem tgħid li iktar ma tkun stabilita l-persuna iktar tkun grounded, iktar tkun dawk. Jien hekk naħseb eħe, narhom dawk li kunu għadhom qed jibdew li jkunu daqsxejn nħerhom il-fuq. Mxammar. Ija, mxammar hija, ta' ma nafx għaliex, ma ħafna mid-drabi hekk. Semmejna iktar kmieni li inti tlaqt minn Malta xar snin ilu. Iwa. Però qabel tlaqt, x'kont tagħmel Malta hekk? Jiena kont support worker ma' nies b'diżabilità ħalfar.
U konna ħadem hekk għamilt xi tliet snin mal-għalija u fl-istess ħin kont qed nagħmel is-sfin klassiku. U vera wara xi ftit bdejt naħseb għandi bżonn nagħmel xi ħaġa oħra taf kif alla volja kont vera nħobbu x-xogħol jiena l-mami tiegħi wkoll taħdem l-istess kienet u għandi tiegħi wkoll. Allura kont naħseb support worker u care worker kien jogħġobni dak ix-xogħol ukoll. Imma mbagħad iddeċidejt li nitlaq. Mort għamilt vjaġġ madwar l-Ewropa. Iwa, għamilt vjaġġ, għamilt sena ma' xi ħbieb. Dorna ħafna pajjiżi ġo van, krejna van. Nduru hija ħafna pjaċir. U jisek titgħallem ħafna titlaq daqs. L-iktar pajjiż li laqtek, l-iktar li jogħġbok l-imkien? Zvizzera sabiħa ħafna, x'hemm ħafna postijiet fejn tduru, tkellmu bil-Franċiż, bil-Ġermaniż, bit-Taljan. Jien niddeskriviha bħala disgustingly perfect l-Iżvizzera. Wis, u naqra wis, hija li wara xi kollox perfekt. Kamon. Jien ħamd naqra l-art. Ikollu bżonn naqra iktar normalità, hux vera. Vera, vera. Mara Malik għandi eżami, għandi eżami virtwali, eżami tas-soqan virtwali. The Opel Adam Driving Challenge. Marama, 30 sekonda li kaldan l-eżami tas-soqan virtwali għandek liċenzji inti. Le, ħatropuni xi lesson tal-karozza għandi. Sa naraw naqra kif ħammorru, fidejk on your marks, get set, go! Għandek 30 sekonda u jrid tirna xilek tolqot kemm jista' jkun Lucky Charms jew kellek kif insejħulhom aħna Adams. Nixtieq ovvjament tiżżomm id-direzzjoni fid-dritt. Pero, naqas waħda moħanna. Ma jimpurtax, kważi qiegħda fil-biċin għaddu 15 sekonda, però għadu ma jna xi nektar ċej. Tinkwitax, okemm, Marama, inti ħadd dejja. L-imsik dajja niżla. Ma naħseb li daqta figura daqshekk tajba kieku. Tinkwitax fadallek 6 sekondi 5, 4, 3, 2, 1. Ejja, ejja. Xej, ejja, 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 all right, ejja. Wahda. Ħanti jilek, ta' ejja, daqs li kif kħuġuk ta' tajba. Wahda, bis għatin. Kħed barra meħi, ejja, ħanti knej, l-arqat knej, nej, ħanti di għomrok. Mela, zawġ punti għalik, Marama. Pero, ktibtu naqri kreħettu. U le, sabi. Ma importax. Isu for. Tajja. Għamlu for, ħanna millek for, ha. ċedejta, tajtek erba punti. Marama, jina, wek għandi apparat sofistikat ħafna li dejjem jirnex li nsib mużika li tkun għal-qalb il-one night stands tiegħi. Nara naqra sensibu għal qalbek. Mużika klassika tal-ballet din. Mux vera. Tal-ballet. Din hija siltek mhux ball minn Sleeping Beauty. Sleeping Beauty, eħe. Fil-bidu ktar semmejna li inti kont tlaqt minn Malta sabiex tkompli l-istudji tiegħek fil-ballet. Ejwa. X'kien waqftu mbagħad? Għax rid vuċi biex ngħidlek id-dritt. F'liema sens. Għax fil-ballet ma tantx għandek vuċi fis-sens ta' movement. Imma li inti tuża l-vuċi u inti tgħid dak li tixtieq. Ma tantx għandek dik l-opportunità, sfortunatament, rajta jien. Temmen li forsi il-ballet ma jtiġ daqshekk lat għall-kreattività jew li tisprimi ruħek daqshekk bil-mod kif tixtieq inti? Ma nistax ngħid hekk għax jiena vera kont nisprimi ruħi bil-ballet, speċjalment fi żmien teenage years. Kont għaddejja minn żmien, tkun għaddejja minn żmien, eħe, irribellut, jew żmien ħażin, taf kif inhu, meta tkun teenager tgħaddi minn ħafna affarijiet li tipprova tgħaddi minnhom hekk. Imma il-ballet kien vera għeni u vera kont inħobbu jiena jiġifieri rrid inkun ballerina, dak kien il-tejr. Eħe, eżatt. U għalhekk kont laqt ukoll. Għax jiena wkoll kont nimmaġina li xi darba ħansir ballerin, ta' mhux ballerina, ballerin. Kieku kelli ndoqluk naqa' mużika tulli naqa' passi. Il-Marija b'da z-zerbun. Nipruvaw jow. ċħana għamlu? Ma nafx, u zewġ passi faċli forsi. Ħanirs unna għal-emmek, karra għan nistaw. Ittfalna la mużika, please. Per eżempju, xie first position ek. Bicċa zaħir, ejja, first position. Tajjeb. Eħe, mtu tkun ħafnik. Il-patat għal-barre u l-ġewwa? Il-ġewwa. Mbagħad forsi għall-idejek. Ħana. X'taħseb? Għandek futur. Għandi fotu? Grazzi għafna, grazzi għafna. Ma nista nintefa l-balej. Ija, ija. Nintefa. Nara u t-tini silta mużikali, issa jinsibu. Għarat la. Da, il-ħaka tal-Maurice, ta' New Zealand. Il-mużika tradizjonali ta' New Zealand. Mux siri kun vera proud li daqqejt li diħanejtlek. Veru? Vera gburi bil-rugby dak. Missirek minn New Zealand, u veru, u għommok Maltija. Ija, ġili mort New Zealand inti? Ija, mort New Zealand, għadni ġeja minn New Zealand, mort maħti għal-teja.
Morna naraw il-nanna nannu. Eja, tandek jieġifieri il-rabattija kienx hemmhekk. Konti li ma naraw ma' xahar snin, allura kienet vera ħaġa kbira hemm. Vera ħadd pjaċir. Sabiħa ħafna New Zealand, hemm ħafna xtara. U nanna kif wasaltu x'għamlet? Il-nanna miskina ma tantx kienet alright meta wasalna. Ħana tlajna fuq bus kellna xi 8 sigħat biex naslu għand in-nanna. Inżilna mit-taraġġ u ma tantx deret sew, I mean ovvjament miskina xi jaħed hu. Imma tata poplasija żgħira u tlaqna dritt l-isptar. Bleċitament? Ija, naħseb jien bleċitament u naħseb tibża naqra u taf kif tkun ilek ma tara li t-tfal. 10 snin, xi ħaġek, ħasra, u kienet vera. Iju nannu ta' miskin u koll, kienu vera excited, imma mbagħad kien għaddila, kienet vera lucky u ħadna ħafna pjaċir magħha. Aħna semmejna l-missierek minn New Zealand u għandu f'Malta. Kif kienu ltaqgħu però? Taw kemm missieri kien jgħix l-Amerika, ommi kienet tgħix hawnhekk. U separatament intaqgħu ma' grupp spiritwali li dak iż-żmien kienu jagħmlu bħal tipo arranged marriages li ġibu n-nies minn kulturi differenti jew minn pajjiżi differenti għal min jixtieq jiġifieri. U kienu marru t-tnej, ommi marret New York u intaqgħu hemmhekk, jiġifieri laqgħuhom flimkien u ddeċidew kienu flimkien. U għadhom sallum. Kemm ilhom flimkien? Ilhom xi 32 years naħseb xi ħaġek. Jiġifieri nistgħu ngħidu li l-imħabba tagħhom fjorixxiet ġewwa New York. Iwa, eħe, eżatt, eħe, New York Love. New York Love kienet. Ħadd naraw it-tielet silta mużikali x'sar insibu. Għal headbanging kont inqala tgħid. Tagħmel li naqra headbanging. Illa nibdaxxar. Nippruvawha. Dak iż-żmien ir-remedy. Veru. U eħe. Jien naf li għalkemm intilhom il-ġurnata attriċi, il-ħolma tiegħek meta kont iżgħar f'din l-Italja tinsemmu fl-adolescenza kienet li jkollok band ta' dead metal. Ifimni, jiena kont ġo band ta' jiġifieri kellna garax u hekk, u msi kien imbagħad tlaqtilhom jien, kienu vera tajbin huma. Nsell minn hawn minn hawn illum sorry. Dil band li għamiltu photoshoot però qatt ma ħarġtu diskussjoni. Le, dik ħaġa oħra. Dik hemm jiena waħt iġ-Ġeniva u ħabiba tagħna Alexandra. Xejn konna fuq il-bejt niftakar fis-sajf u ġitna l-idea nkunu ġo band. I mean, u ddeċidejna nagħmlu photoshoot qabel ma nafu ndoqq instrument. Nsejt semmejni. Eħe, semmejni xi ħaġa vera bla sens, death for life. Qas tagħmel sens jiġifieri. U fuq il-bejt jiġifieri hemm. Iż-żmien tal-iskola laqgħek ma' ħabiba personalità lokali wkoll Rebecca Dimek. Iwa, ħafna ħed. Kif għamlet ħbib miegħek Rebecca? Tkun għal l-istess skola flimkien. Jiena biex jekk dritt kont kif qedgħu tgħid kemm titħaq tgħidilek vera tajba. Ma jien kont vera nerd. I mean tipo xahri nawsaw kelli xahri aħmar dak iż-żmien. Qatt ma naqtaw, tipikil hekk. Dublett saw daw kollha jollu ħsaw. X'għamru inti bid-dublett suppost. U kalzetti saw dak it-tip. U Rebecca kienet vera popolari l-iskola, imma kienet vera tħolija fl-istess ħin. U darba kont għadha waħdi ġej naħseb kieku qedgħu tgħidlek jew tot nemel jew not l-imbarazz mal-art tgħidli qed titkellem waħdek. Kienet ġieti u ħabiba oħra Annalise. U għallu li x'qed tagħmel hemmhekk tkellem waħdek, għallu jara ma nerġgħux narawk waħdek, għallu li inti għal magħna mal-grupp tagħna fil-breaks issa magħna. U kienu jaqbżu għalija jekk jiġu xi bullies u hekk. Isa hi. Kienu jew konna gymnastics flimkien allura għadna ħbib sal. Ġinnastanti wkoll? Kont eħe dak iż-żmien fl-iskola fis-sekondarja konna nagħmlu competition. Mużika kif inti? Filma sens mużika. Mużika, jek tobba l-mużika. Ejja, ejja, mela, mela. Pers li inti tgħix Londra, ovvjament tgħix l-Ingilterra, għandi għalik Music Challenge relatata ma' l-mużika Angliża. Oh no, vera. Ok, ejja. The 897 Bay Music Challenge. Wasalna challenge mużikali, marama, fil-fatt li għandna huma siltiet Ingliżi, mużika li ġejja mill-Ingilterra, bands jon kella kantanti Ingliżi, u mużika kif ngħidu aħna mużika kalt. Issa, li trid tagħmel inti trid taqta' jew l-isem tal-kanzunetta jew kellha l-isem tal-band jew tal-kantant. Tajjeb? Tlaqna b'ewwel silta. Min huma daw? Sex Pistols. Tajjeb, u fil-fatt inti rnexxilek takkwista l-ewwel 25 punt. Tajjeb, ħadd naraw it-tieni silta mużikali. Hideaway, bye-bye.
Nejnek, jew taħseb li tafa? Naħseb di naf min. Minu? Elton John. Elton John, tajjeb ħafna, fil-fatt jien kont ngħid, lekin magħruf għan-nuċċalijiet li kien jilbes. Vera kien jilbes u jduq il-pjanu, nuċċalijiet eċċentriċi, mhux vera anke l-ilbis tiegħu. It-tielet silta mużikali ara tlaqna. Get someone, get smile. X'isim għall-kanzunetta, jew x'ismu l-grupp? Bil-police. Police, eżatt, kont ngħidlek jekk tagħmel xi ħaġa ħażina b'mod normali jiġu daw għalik. Oh no. Message nibot il-raba u l-aħħar silta mużikali hija din. Minuma? Ħakolok tajna x'nisem is-sam sejtu. Ġebel jirrobla? Rolling Stones. Rolling Stones! Tajb ħafna. Ġebel jirrolja, taġobni. Għalli ovvjament tifimni, jom, kuna tajb. Għatat l-ideja tal-bands ta' dażmin. Ġebel jirrolja, guys. International taqqat il-mit punt. Inti tisħaq u tgħid li l-iktar darba li bkejt inti meta miet in-nannu. Ejja. Kellek relazzjoni tajba man-nannu? Ħafna, ħafna. X'memorija għandek tan-nannu? Kien vera raġel vera tuli hemm. U kif ukoll kien idaħħaqna ħafna, konna nirabbu ħin kollu fil-ġnien miegħu qatt ma kien igerger, annimali kollhom kien, kull annimali. Rasbura waħda minn tiegħu tiftakar? Ija ngħidlek waħda aħna dak qabel ma jsajjar għax kien iħobb isajjar u nanna kien qed mur torqod daqsxejn u kien dejjem joħroġ jieħu birra waħda għand il-lolo bar dak iż-żmien bil-Kirkara. U kien mar insomma u naħseb jiena tħossok naqra tisker daqsxejn u inti ġej lura. Insomma, ġej lura u għadni lu għawna nannu wasalt, għadna jesma, jien rajt il-kelb ħarbilkom ta' u kena ċewawa dak iż-żmien. Għatlu l-għallu nannu vera, għalli tinkweta ġibtulkom lura jien. Għatlu għarrajt tajjeb, inżilt fil-ġnien u nara t-nej. Fotokopi ta' xurxin. Ġabiħor, laqqas naf minn fejġami ġifiri. U ma kienx ta' kol. Laqqas biss kien l-istess kulur da. Kien kulur differenti. Ija, jina. Naħseb mux birra wieħed ħadda kien għarki. Naħseb offrow li xi waħda zejda. Eżatt. X'tnejju tlieta kien ħadhom żgur naħseb. Ija, ija. Fl-introduzzjoni semmejt li inti ħdint fuq l-istess set ċinematografiku ma' Angelina Jolie. Ija, Iltqajt magħha. Iwa, tant qajt magħha u jien is-soltu vera ma nkunx stars. Strak kif jgħidu. Imma d-darba vera kont, għax hi vera gustuża ħafna twila u kellha daw il-cheekbones mhux ta' vera għax kienet libsa ta' Maleficent li jew karattru. U kienet tidher isa vera isa ħarġet minn film dak it-tip. Mhux għalflek. Għadli ħaj, I'm Angie. U mandek xalfej tejdli. I don't know what my name is. La battili xek, ma ek, vera. U dan tajt maħħa fuq set ċinematografiku li semmejt iktar kmieni tal-Marvel Comics. Le, dan fuq Maleficent li huwa Disney. This summer. Aurora, there is an evil in this world. And I cannot keep you from it. Disney's greatest villain comes to life. How wonderful. Jien nawguralek ħafna, nawguralek l-ikbar suċċess, Marama. Thank you. Ningrazzjak ħafna, persuna down to earth ħafna u nassigurak li vera il-karattru tiegħek kien tlaqgħa tajjeb minn kemm il-persuni li kienu qegħdin backstage kif ukoll il-persuni li jgħinu minn sabiex nkun nistantella dan il-programm. Għandi ftit rigali Zara lik, grazzi tal-parteċipazzjoni tiegħek, grazzi għal Code Zero. Għandek ftit prodotti tax-xar. Kif ukoll grazzi għal Guam, għandek għal Gay Scrub sabiex ovvjament tkun tista' tippreparar ruħek għal holiday li nies meta tiġi tkun tista' tmur. Grazzi għal. Grazzi għal perfume sen mur għandek selezzjoni tal-iktar ħames fwejjaħ popolari magħkom in-nisa, kif ukoll grazzi għal Inglot għandek selezzjoni ta' eyeshadows kif ukoll il-fwieħa My Secret. Thank you very much. Christmas comes early this summer. Ejja, ġenna akminjon kellha naqgħa tard, jiddependi kif tħares lejh inti. Grazzi ħafna u grawlek il-vjaġġ tajjeb lej Londra, selli għal ħurtna l-Maltin ta' Londra. U mela hemm ħafna. Vera tiltaqa' ma' ħafna Maltin. Ejja, hemm ħafna Maltin ta'. I mean, jekk għandek ċans għal storja żgħira ngħidli. Veru x'ġarejli. Għax jien dejjem ngħid in-nies, jekk tinżel Londra toqgħodux titkellmu fuq in-nies bil-Malti għax hemm ħafna Maltin. U dak darba kont qiegħda fuq l-underground, kont qed niġiha minn xi ġob tal-waitressing, ma kontx qiegħda nidersew. Kont qiegħda bil-qedem u nara tnejn faċċa ta' tiegħi. U l-ieħor qalu l-ieħor, pereżempju l-dita qudiemna, kemm it-tiegħi rating minn 1 sa 10.
Għallu jonti għajti għaw najn. Bistien għatlu għanti tajtni għajti għaw najn. Saraħ marnar, ġifiri da. Għatlu għat attent. Għara kem staħa. Ija, ħafna, ma anyway. Grazie ħafna Marama. Grazie tal-istedin. Grazie nishtara kompliment il-komplementa ta' s-sajra ta' tajba. Aħna ħamur għal-waqfa zejra zejra ta' reklami kif niġu l-ura sejru niltaqgħu ma' Anastasia Marconi, persuna li ġejja direttament mill-Belarus u għandha ħafna x'tirrakkunta għandna. Ekkur iskal pigment coloring and hair rescue treatment huwa trattament immirat għal minn nixtieq jagħti impressjoni ta' ras xara aktar mimlija. Permezz tat-teknoloġija rivoluzzjonarja ta' Ekkur iskal pigment coloring jiena ta' kulur lill-basla tax-xar. Tikka ħdej tikka tagħti l-impressjoni li x-xar qiegħda tisponta. Iltaqajna ma' Vince li għamel użu minn dan it-trattament. Saqsejnieh kif sar jaf bih u kif qed iħossu. Sirt naf it-trattament qajt ma' ħbib tiegħi wakal, ħajjarni biex nagħmilha, nara ħafna differenza. L-apparenza tiegħi nħossni komdu u nirrikomandah ikun minn nixtieq jagħmilha. Għal aktar informazzjoni dwar Ekkur iskal pigment coloring ċemplu issa fuq in-numru 2164 7858.